konna naħdem Buġibba, konna naħdem tard billej, konna naħdem part-time ġifieri, kun ġej minn Buġibba, konna naħdem intellgħu ommu kuljum. Mhux kuljum 5 darbit fil-ġimgħa żgur. Msemmi, hemm. Qatt ma rajt xejn, kull meta ngħidli l-istorja kulħadd jgħidli tellgħu ommu żgur ngħidilhom le, tellgħu ommu qatt ma rajt xejn. U ġej minn fejn il-Vibes insomma, dak iż-żmien kien hemm il-Vibes. Jew Liquid insomma, ma nafx, imma nafu jiena l-Vibes bqajt ngħidlu insomma. Fejn roundabout. Fejn roundabout tal-Mekk Kbar. Qabel ma wessaw it-triq, għamlu Central Strip ġdida insomma. Dak iż-żmien kun dlam, insomma hemmhekk. Niftakar kienet ħafna xita. Ma kienx hemm karozzi fit-triq, qed indur ma' roundabout hekk tal-Mekk Kbar u bid-dawla u bil-brajt nara xi ħaġa f'nofs ta' triq. Nara eżu figura f'nofs ta' triq. U kif dort ma' roundabout u ħanaqbad it-triq dritta hekk. Isni nħsat, isni rajt xi ħaġa, figura ta' mara, dar għalejja, mhux wiċċ għalejja, dar għalejja, isa libsa coat, għadni niftakar hekk issa da split second qed ngħidlek ta' ġifieri rajta jiena x'dina ħasditni ġifieri. Għax kelli ċans nafas il-break. U niftakar nara dil-figura ta' mara, b'xara bin-nokli hekk, kappell fix-xita, coat twil, boots, sarkub teja twil. Għada, għajta d-daj minn ġofija jien. Ġifiri jek di split of a second, ħazditek. Ħazditni, għajta d-daj minn ġofija. U jena, ovvjament dak il-ħin panikjajt ġifiri kważi ħajtek, kważi ħassajtni, ħajħosni ħazin, għax ħazditni l-ħos ma smajtux ġifiri ma tajjart il-ħat. U meta ħares minn ġol mera narġa nara ħafna f'sa triq. Ġifieri għada eżatt kif kienet, ġifieri di qed naraħħa bqajt inħares li f'nofsa triq, batt nafas il-break biex nsuq bil-mod. Ma kienx hemm fejn immur, ġifieri da Central Strip kienet id-djar. Minn għalija għall-inqas hekk l-idea tiegħi. U niftakar hawnhekk kien hawn farmhouse jidilli farmhouse żgħira. U qudiem dik il-farmhouse insomma rajta jien. Farmhouse żgħira. U di qed ngħidlek ġifieri anke jiena u ngħidha. Għadi bqajt sejjer lejn id-dar, niftakar ridt kelli bżonn ngħaddi l-ATM biex niġbed xi flus, ma għaddejtx, għaddejju ATM. X'imbagħad teqpa bil-ħasda. Bqajt għad-dar ġifieri xalt kullhom kien qisu il-miliet. Il-mara qamet minn ġo s-sodda tgħidlek da x-xall jagħmel kurutur, living room, kċina, xalt kullhom kien. Sabitni bdejja marbutin hekk ma' kċina ġifieri nirtot u nlaqlaq ġifieri qas flaħt ngħidilha x'rajt ġifieri u niftakara minna l-lejl kollu l-għada fil-għodu kont tax-xogħol ġifieri lejl sħiħ bel-qiegħda fil-sodda minnha. Kellek xi esperjenza tal-paranormal jew xi ħaġa inspjegabbli jew inkella UFOs? Tixtieq taqsama magħna? Jekk iwa, ikkuntattjana fuq daw il-links li ħantukom.